Minkejja l-qrubija ġeografika bejn Malta u l-Gżira Oħt, xorta nistgħu ngħidu li hemm baħar jaqsam fl-użu ta' xi kliem u fil-pronunzja tagħhom. It-tim tagħna tkellem ma' Ruben Farrugia, riċerkatur li ħadem ħafna fil-qasam ta' djaletti. Djalett huwa varjetà lingwistika marbuta ma' post jew komunità partikolari li fi kliem sempliċi nistgħu ngħidu li jkollu aċċent, grammatika jew kliem li jkun assoċjat miegħu biss. Fil-każ ta' differenza bejn id-djalett u l-lingwa hija xejn ħlief waħda politika, fis-sens li xi darba l-lingwa kienet djalett ukoll li imbagħad xi punt fl-istorja ġie deċiż li din tirrappreżenta l-pajjiż u tiġi malma fl-iskejjel. Niltaqgħu ma' daqshekk varjazzjonijiet bejn gżira oħra qabel xejn minħabba l-firda ġeografika. Ġifieri hemm baħar li qed jaqsam żewġ gżejjer li wassal biex jiġu ffurmati żewġ komunitajiet differenti. U fuq l-istess raġuni minkejja li kemm Malta u kif ukoll għawdex jgħixu l-istess storja dawn ġarbuha b'mod differenti. Eventwalment l-istorja taffettwa il-mod kif wieħed jitkellem ukoll. It-tieni raġuni hija minħabba hija waħda soċjali, fis-sens li filwaqt li f'Malta kellim ta' djalett meta jiġi biex jitkellem ma' xi ħadd li huwa barra mir-raħal huwa mistenni li jitkellem bl-standard għax jiġi ġudikat ħażin. Min-naħa l-oħra kellim ta' djalett li huwa Awċi u ħajjitkellem ma' xi ħadd li huwa Awċi huwa mistenni li jibqa' jitkellem bl-Awċi għaliex jiġi ġudikat ħażin min-naħa l-oħra wkoll. M'hemmx xi oqsma partikolari fejn hemm differenza bejn il-Malti u l-Awċi, fis-sens li saru bosta studji kemm fil-passat u kemm b'mod iktar riċenti, kemm f'dawn il-kategoriji kif ukoll f'oħrajn u dejjem ħarġet differenza sostanzjali bejn il-Malti u l-Awċi. Xi eżempji ta' kliem li għandhom tifsira differenti bejn il-Malti u l-Awċi nistgħu nieħdu pereżempju gejxa fejn fawdex tfisser bent tax-xahar filwaqt f'Malta ġeneralment hija assoċjata ma' tip tal-libies li ġej mill-kultura Ġappuniża. U ovvjament hemm il-klassika ċombini fejn fil-każ ta' għawdex tfisser l-abar tal-inxir filwaqt li f'Malta hija marbuta ma' ċombini tal-bitzilla. Bħala kliem differenti wieħed jista' jara pereżempju l-kelma rex li tfisser staħa, hemm il-kelma perċa wkoll li tfisser l-abar tal-inxir jew il-manxar jew il-manxra kif tingħad f'ċertu djaletti f'Malta. Jew il-kelma nemussiera li tfisser in-nett tan-nemus. L-ikbar differenza apparti l-kliem ovvjament tinsab fil-mod kif jinstemaw, għaldaqstant hemm differenzi oħra fuq il-livell tal-lingwa, fis-sens kemm fil-grammatika, pereżempju fil-plural, fis-sintassi, ġifieri fil-mod kif hija mibnija s-sentenza u anke fit-tonalità u fit-ton ta' kif jiġu ffurmati dawn l-istess kif jiġi ffurmat it-taħdid. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.